xweda fantastika din l-aħwa. Li minnu bilanċ nagħtih jixrob xejn mill-lajn tal-ilma tal-ħajja. Għandna dal-laġġ, Alla qiegħed ipoġġi qudiemna qotja bla ħlas, bla flus. Lil minnu bilanċ. Il-Vanġelu huwa indirizzat il dawk li jħossu il-ħtieġa tiegħu, li jħossu li mingħajr Alla mhuma xejn f'din id-dinja. Min jirbaħ, min jeleb jiret kollox, u jkun Alla tiegħu u jkun ibni. Fratant nafu li mhux kulħadd se jasal għal dan it-tmiem ħieni. Għaliex hawnhekk aħna fżatu wkoll il-beżżija dak ma jemnux il-muqżiża, l-qattiela, l-giddieba, l-adulteri ikollhom semhom fl-għadira li tħeġġeġ bin-nar u l-kuprit. Hija realtà qawwija ħafna għal kull min jaqra l-Iskrittura illi hemm żewġ stati eterni, l-infern jew il-ġenna. L-infern jew il-ġenna. U Sidna Ġesu ġie f'din id-dinja biex mhux biss jagħmililna possibbli, ma biex attwalment joħodna l-ġenna. Naġġenet il dawk li ma bilanċ. Il-dawk illi dan il-messaġġ huwa dan huwa l-istorja ta' Alla. Alla ħadem favur tagħna u ħallilna storja biex aħna nimnuha. Biex aħna nħarsu lura għax jekk aħna rridu nħarsu l-qudiem lejn Ġerusalemm il-ġdida u ngħidu kemm nixtieq li jiena nkun hemmhekk. Tajjeb? Biex nħarsu l-qudiem kif jixraq rridu nħarsu lura. Rridu nħarsu Alla x'għamel diġà. Meta Ġesu twieled bħala tarbija f'Bethlehem, kif tafu, u l-anġli deru lir-rajja li kienu qegħdin barra bil-lejl, l-anġlu qalilhom la tibżgħux għax ara nġibilkom aħbarijiet tajba ta' fer kbir. Li jkunu għall-poplu kollu. Għall-poplu Iżraelita kollu, però kif nafu wkoll għall-ġnus tad-dinja kollha. Għax twellilkom illum fil-belt ta' David Salvatur li huwa Kristu il-Mulej. Dak li twieled Bethlehem huwa s-Salvatur. Huwa deskritt bħala il-Messija jew il-Kristu il-midluk ta' Alla. Maħtur minn Alla nnifsu sabiex ikun għalina s-Salvatur tagħna. Meta ngħidu il-Kristu, qegħdin ngħidu illi Ġesu huwa il-profeta mibgħut minn Alla, huwa l-qassis tagħna li jressaqna li Alla u s-sultan li jaħkem fuqna. Tajjeb, però rridu nifhmu minn kmieni jekk ta' bilħaq irridu nħossu dan l-aċċ biex nkunu kapaċi nixorbu mill-ilma tal-ħajja b'xejn. Irridu nħossu u nkunu konvinti li aħna ma jistħoqilna xejn minn dan. Il-bieħ kont qed niekol u nserta kien hemm il-radju mixol u kien hemm it-talba tal-Angelus li tingħad kuljum. U parti minn it-talba jgħidilna biex ikun jistħoqilna dak li wegħedna Kristu. Hija possibbli tibqa' tgħid talba li hija tant żbaljata biex ikun jistħoqilna biex aħna nimmeritaw dak li wedna Kristu. Kristu ta' bilħaq wedna l-ħajja ta' dejjem. Imma qatt ma nistgħu nimmeritawha. Qatt. Jekk għadna dubjużi dwar dan allo kif nistgħu nħossu l-għaġġ. Kif nistgħu nħossu l-għaġġ għall-maħfra tiegħu. Vera? Al kontrarju, Ġesu fit-talba tiegħu lill-missier jgħidu bħalma inti u missier tajtni l-awtorità fuq kull bniedem. Lilna l-koll qed nisabu hawnhekk u dak li mhumiex. Fuq kull bniedem Alla taħ awtorità biex jagħti l-ħajja ta' dejjem lil dawk kollha li tajtu. Is-salvazzjoni ġejja minn Alla tagħna. U jagħtiha il dawk in-nies illi huma mogħtija lil Kristu sabiex igawduha. Tajjeb jgħid l-Apostlu Pawlu illi l-ħlas tad-dnub huwa l-mewt. Jekk aħna nimmeritaw xi ħaġa mingħand Alla, hija proprjament din il-mewt. Dak li jistħollok. Għax il-ħlas, il-paga
tad-dnub hija l-mewt. Xi ħaġa ripetuta u enfasizzata fl-Iskrittura, kull ruħ li tidneb tmut. Il-ħlas tad-dnub u għal-mewt. Per l-istom ma taqafx hemmhekk. Iżda l-għotja tal-Alla hija l-ħajja eterna permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. U dak huwa proprjament illi se naraw illum. Ġesu imwieled mill-Verġni Marija deskritt bħala il-Kristu tal-Mulej, il-Messija tiegħu. Ħanaraw kif Kristu huwa Salvatur adekwat għalina għaliex huwa l-Profeta, l-Qassis u s-Sultan tagħna. Alla jridna li l-Kristu nilqawh mhux parti minnu jew dak li joġobna, ma bħalma tawulna hu. Mill-bidunet huwa dikjarat bħala tweldilkom Salvatur li huwa Kristu Alla appuntaħ biex ikun il-Profeta, l-Qassis u s-Sultan. Ma nistgħux nażlu ħanaċċettaħ bħala l-Qassis tiegħi, imma mhix ħanaċċettaħ bħala s-Sultan tiegħi, ħanibqa' nagħmel li rrid u li fettilli u ngħix kif joġobni. Le. Dak mhux il-Vanġelu. Kristu sħiħ għal bniedem sħiħ biex jagħmilna sħaħ. Inqas minn hekk mhux il-Vanġelu. Okay? Kristu huwa l-Profeta tagħna. Profeta huwa xi ħadd imqabbad minn Alla biex jgħaddilna l-kliem tal-Alla. Okay? Profeta huwa xi ħadd l-ambaxxatur mibgħut minn Alla biex jgħaddilna informazzjoni jew tarif minn Alla tajjeb li altrimenti aħna ma nistgħux nirċivuh. Alla tkellem dari mill-antik permezz tal-profeti. Tal-aħħar jiem kellimna bibnu li huwa l-Profeta l-kbir. Ġesu qal il-Fariżej qalilhom xi ħadd ikbar minn Salamun jinsab fostkom, xi ħadd ikbar mit-Tempju jinsab fostkom. Ġesu huwa l-qofol tar-rivelazzjoni tara. Għaliex hu stess jgħid illi min jisma' kliemi mhux kliemi qed jisma', ma tal-missi li batni. Okay? Ġesu ikellimna bil-kliem mhux ivvintat minnu nnifsu, imqabbad minn Alla biex jgħaddilna il-propja verità tagħna. Min jaqra l-Vanġeli jiltaqa' ma' meta Ġesu jagħmel xi miraklu tajjeb sikwit in-nies ikkummentaw. Fost il-kummenti li nsibu ma għam fostna profeta kbir. Jew dan hu tassew il-profeta li kellu jiġi fid-dinja qalu n-nies meta temaħħom il-ħobs. Tajjeb, dan huwa tassew il-profeta li kellu jiġi fid-dinja. Għaliex Mosè kien ħabbar li Alla kellu jibgħat profeta akbar minnu jerġa'. U min jista' jkun da? Ħadd li Ġesu Kristu. Anke Kleofa u sieħbu mexxin lejn Emmaus tajjeb u Ġesu ngħaqad magħhom fit-triq marfux u Ġesu qalilhom għalfejn intom daqshekk ħosbiena. Qalulu int biss barrani f'Ġerusalemm ma tafx ġara? Li aħna konna ta' madwar Ġesu ta' Nazaret li konna tamat li kelli ikun hu li jsalva lill-Iżrael. U frattant il-ħakkiema tagħna qatluh u li kien profeta jgħidu profeta setan fil-kelma u fl-emil. Profeta setan fil-kelma u fl-emil. U dina naqraw fil-Vanġeli kif Ġesu bil-mirakli qawwija tiegħu u bit-tagħlim awtorevoli tiegħu. Per eżempju, wara li priedka tiegħu fuq il-muntanja, Mattew 5-7, priedka il-ġmil tagħha, in-nies jgħidlek li staġbu bit-tagħlim tiegħu. Għaliex kien jgħallimhom b'awtorità u mhux bħall-iskribi tagħhom. L-iskribi kienu jgħidu x'qal Rabbi Akiba, jew x'qal Rabbi Ximej, x'qal dak u x'qal ieħor. Ġesu qed jgħidhom mimma jien ngħidilkom, allura kienu jistaġbu bit-tagħlim tiegħu. Darba l-assisa mibgħuta mill-Fariżej biex arrestawh, reġgħu lura bidejhom vojta. Qalulhom mela ma ġibtuhx. U qalulhom ħadd qatt ma tkellem bħal dal-bniedem. Nasbilu l-ġurnata li forsi aħna ta' xejn familjari wisq mat-tagħlim ta' Ġesu, rridu nerġgħu niskopru nfusna. Il-tagħlim ħajdu hekk ġdid u qawwi illi ġabilna Ġesu Kristu.
Pereżempju f'Mark wieħed wara li Ġesu fejjaq wieħed indemonjat. In-nies jgħidlek li tnixfu il-koll baqgħu imbelħin. Hekk li argumentaw ma' xulxin billi qalu x'inhu dan? Tagħlim ġdid b'awtorità qalu, xi ħaġa li ma kinux qatt ma kienu raw qabel. Tagħlim ġdid b'awtorità. Jikkmanda saħansitra lill-ispirti l-impuri u jobduh. Ġesu wera li għandu awtorità imqar fuq il-forzi tad-dlam. U n-nies qed jgħidu huwa tagħlim ġdid b'awtorità. Kulħadd kapaċi jivvinta tagħlim ġdid vera? Kulħadd. Maomettu għamilha, Konfuċju għamilha, Lao Tzu għamilha, kulħadd jivvintaw tagħlim ġdid, imma hawnhekk tagħlim ġdid b'awtorità. Ġesu qed jagħti prova tiegħu nnifsu li mhux qed jaqla minn żniedu huwa l-mibgħut huwa l-profeta tal-Alla. Mibgħut fostna. Għalhekk f'Mattew 12 lill-Fariżej jgħidilhom jekk mela jiena bis-seba' Alla inkeċċi d-demonji mela s-saltna tal-Alla ġiet fuqhom. Qed jurihom li hu ta' bilħaq huwa il-profeta tal-Alla li għandu wkoll l-awtorità illi warrab id-dellijiet ta' dari. Din mistoqsija li saqsew li anke 3 ilu għaliex illum il-ġurnata ma nobdux ħafna regolamenti li hemm fit-Testament il-Qadim. Għaliex għax Ġesu ġab tagħlim ġdid fis-sens li hekk hemm ċirkonċiżjoni, jew kien hemm il-festi tal-Lut, jew kien hemm is-sakrifiċċji li kienu kontinwi fit-tempju dejjem bis-sakrifiċċji fit-tempju vera, dak illu ma nagħmluhomx. Għaliex Ġesu innifsu jgħid ħadd ma jċarrad biċċa drab mill-libsa ġdida u qiegħda fuq libsa qadima. Ġesu ġie biex iġibilna xi ħaġa totalment ġdida. Ħadd ma jferram bit ġdid fiġ-ġlud qodma. Inkella l-inbit il-ġdid se jifqa' l-ġlud u jixtaret. U l-ġlud ikun maqruda. Iżda nbit ġdid kien qiegħed fiġ-ġlud ġodda. Għalhekk illum il-ġurnata aħna li aħna dixxipli ta' Ġesu Kristu u li aħna marbutin miegħu ħafna affarijiet li kienu jsiru dari fit-Testament il-Qadim m'għandniex nagħmluhom. Għas sempliċi raġuni li Ġesu ġabilna inbit ġdid. Inbit ġdid. Anke l-ewwel miraklu li jagħmel fit-tiex ta' Kana tajjeb l-imgħallem tal-mejda ma kienx jaf minn fejn ġie dan l-inbit, il-qardej kienu jafu, Ġesu qaleb sempliċi ilma f'inbit u l-imgħallem tal-mejda qal dan huwa l-aqwa nbit. Inbit ġdid. Ġesu irid jurina illi l-estern illi kien tant komuni fit-Testament il-Qadim, illi kellhom it-tempju li jidher li jmorru fih u li kellhom il-qassisin u kellhom is-sakrifiċċji u kellhom il-festi u kellhom iċ-ċirkonċiżjoni affarijiet li jidhru. Ġesu issa dak warbu u l-interjuri dak li jagħmel fil-qalb tagħna isir predominanti. Dak huwa l-enfasi illi ġabilna Ġesu Kristu. Kif infatti jgħid l-Apostlu Pawlu illi issa fi Kristu Ġesu mhux iċ-ċirkonċiżjoni jew in-nuqqas ta' ċirkonċiżjoni li jgħod ma xjod ħolqien ġdid. Li Kristu kapaċi għamilna ħlejja ġodda jekk xi ħadd fi Kristu hu ħolqien ġdid. Ġesu jibda jagħmilna ġodda billi jippreżentalna il-verità mingħand Alla. Importantissima din. Ma nistgħux aħna nkun mifdija, ma nistgħux insalvaw jekk nibqgħu fil-gidba tax-xitan. Jekk nibqgħu nemnu l-errur, jekk nibqgħu nemnu dak li aħna nassumu li hu veru. Irridu nisimgħuh minn fom Ġesu Kristu. Pietru qal mulejant minn imorru, int għandek il-kliem tal-ħajta dejjem. U aħna nemnu żguri li inti l-qaddis tagħna. Ġesu huwa l-profeta huwa wkoll il-qassis. Meta ngħidu qassis, profeta huwa xi ħadd li jkellimna mingħand Alla, qassis huwa xi ħadd meħud minn fost il-bnedmin, meħud minn fostna biex jirrappreżentana quddiem Alla. Okay? Hemm differenza. Għalhekk Ġesu kellu bżonn li jsir bniedem bħalna, infatti twieled bħala tarbija, tajjeb u kiber intellettwalment, fiżikament, soċjalment, spiritwalment kiber. Bħalna kif nikbru aħna. Għaliex kellu bżonn isir bniedem biex ikun kapaċi jirrappreżentana quddiem Alla.
Għaliex qassis huwa meħud minn fost il-bnedmin. Tkun wieħed identifikat magħna li għandu l-interessi tagħna għal qalbu. U tagħna bħala mid-dinbin. U Ġesu wera kemm huwa identifikat magħna billi il-Ġwan il-Battista skandalizzah bħal speċi meta mar biex jitgħammet minn għandu. Għallu mulej, ġej għandi. Int messek tagħmmet lili, imma Ġesu qallu ħajkun hekk biex aħna nwettqu kull ġustizzja. Ġesu ġie biex ubbidjenti totalment għar-rieda tagħlla, finalment jagħmel dak is-sakrifiċċju li hu biss se jagħmlu bħala l-qassis il-kbir tagħna. Okay? Allura Ġesu idaħħalna f'din ir-relazzjoni ġdida ma' Alla, relazzjoni ġdida fil-kwalità, tajjeb minħabba l-fatt li huwa mod li jilna bħala l-qassis il-kbir ola minn Harun, aħjar minn Harun, qassis kif issilkom tisemgħu ħafna għal dejjem skont l-ordni ta' Melkisedek. Qassis li jgħix għal dejjem biex jirrappreżentana għal dejjem quddiem Alla. Litra l-Ebrej kapitlu 8 jgħidilna ara jiġu l-jiem jgħid is-sit meta se nistabbilixxi patt ġdid ma' dar Iżrael u ma' dar Ġuda. U mhux bħal patt li għamilt ma' missirjietom fil-jum meta battilhom idhom biex immexxihom il-barra minn art l-Eġittu. Ta' bilħaq Alla għamel patt dar fi żmien Mosè. Ħarġhom mill-Eġittu, mill-iskjavitu, daħħalhom fl-art imwiegħda tajjeb, però sena wara li ħarġhom mill-Eġittu tom l-10 mandamenti. L-10 mandamenti mal-patt Alla mal-poplu tiegħu. Innotaw kif jibdew l-10 mandamenti. Jienu Alla sidek li ħriġtek mill-art tal-Eġittu minn dar il-jasar. Għalhekk ma jkollokx Alla tara qudiemi, tagħmel ebda xbija minn quxa, tuħux li sant Alla għal xejn b'xejn, osserva s-sibt, weġġaħ il-ġenituri tiegħek, toqtolx, tiżnix, tisraqx, tikdibx, tixtieq l-affarijiet tiegħu. Dak huwa l-patt li Alla għamel magħna minħabba l-fatt li aħna mifdija. Kif mifdija? Bid-demm ta' Kristu. Il-ġrajja tal-umanità tilħaq l-quċċata tagħha fuq il-Golgota. Hemm hija il-climax u hemm naraw is-sinifikat tagħna l-bnedmin. Aħna li ma niswew xejn, aħna li konna f'oppożizzjoni għal Alla, aħna li konna edewa tiegħu imqar meta konna midinbin, Kristu miet għalina. Għal min? Għal dawk li jagħmlu fih, għal dawk li għandhom laġġ għal maħfra. Tajjeb? Għalhekk ikompli jgħid, jiena se nqiegħed il-liġijiet tiegħi f'moħħhom u se niktibhom fi qlubhom u se nkun Alla tagħhom huma jkunu l-poplu tiegħi. U fi żmien Mosè kif tajilhom il-liġi miktuba fuq żewġ twavel tal-ġebel. U x'għamlu biha dik il-liġi? Kisruha immedjatament. U Alla baqa' jissapportihom, reġa' ħarġilhom żewġ twavel oħra, tajjeb l-istorja tal-poplu di storja ta' Għajb, Turina, kemm aħna disposti, kemm aħna inklinati li nitbedu minn Alla. Però issa hekk qed jgħidilna jiena qiegħed il-liġijiet tiegħi f'moħħhom u se niktobhom fi qlubhom. Ir-relazzjoni tagħna ma' Alla issa permezz Ġesu Kristu hija wisq aktar superjuri. Wisq aktar superjuri. Għax il-kol se jarfuni miż-żgħir net sal-kbir net fost tagħhom. Għax se nkun ħanin mal-ħażen tagħhom u d-nubietom żgurament ma niftakarhomx aktar. Il-patt tagħna ma' Alla jibda billi Alla jaħfrilna d-nubietna. Mhux għax jistħoqilna narġa' ngħid, mhux għax jistħoqilna, jaħfirhom minħabba il-qassis il-kbir tagħna. Dak illi jidħol fil-preżenza ta' Alla u jagħmel sakrifiċċju li aħna ma stajniex nagħmlu bit-pattija sħiħa għal nubietna. Tiftakru meta Ġesu kien meta x-xibli tiegħu fil-kamra ta' fuq lejlet il-passjoni tiegħu. U ma jieklu, Ġesu qabad il-ħal ħobs u ringrazzja, qasmu tawlhom waqt li jgħid dan huwa ġismi li hu mogħti għalikom. Għamlu dan tifkira tiegħu. U bl-istess mod ukoll ħa il-kies jew it-tazza wara li ċċenaw għal dan il-kies huwa il-patt il-ġdid f'demmi li huwa msawwa għalikom għal maħfra tat-nubiet. Wow!
malli semaw nasib l-ewwel darba min jaf kif ħarsu lejn xulxin tad-dixxipli. Skantati. X'qed jiġri? X'qed jiġri bħalissa? Min jaf kemm dak is-sens ta' meravilja. Dal-kliem tant nisimgħu naħseb li aħna inokkulajna ruħna għalih m'għadux affettwana. Ġiswa qed jgħid dan il-kies huwa l-patt il-ġdid f'demmi li hu msawwab għalikom. Huwa msawwab għal maħfra tagħna biex Alla jikkanċella id-dejn kollu tagħna totalment. Dan huwa x-xogħol tal-Assis il-kbir tagħna. Alla mhuqiet jippretendi minna li nagħmlu xejn. Maħlief illi nilqgħu din ir-rikonċiljazzjoni li Kristu wettaq fuq is-salib. It-tħabbib tagħna malla. Dak li ma raf ebda dnub Alla għamlu biex ikun dnub għalina biex aħna nsiru l-ġustizzja tal-Alla fih. Permezz ta' Ġesu Kristu għandna l-konfidenza li nersqu lejn Alla. Imma wkoll illum irid nenfasizza il-fatt li Ġesu rridu nilqgħuh u nħarsu lejh bħala s-sultan tagħna. Sultan reali. Sultan attwali. Sultan li verament jikverna fuqna għal-ġid tagħna biex jipproteġina mill-edewa tagħna tajjeb u bid-dritt il għaliex la darba daħħalna fis-saltna tiegħu, is-saltna tiegħu għandha sudditi nies illi jarfu lis-sultan tagħhom. Maħtur fuqhom minn Alla nnifsu. Kif nitwasslu biex ingawdu dan il-patt ġdid? Kif ingawduh? Meta qabel aħna konna mingħajr Alla, mingħajr tama, barra mill-pattijiet ta' Iżrael. Pawlu kompli jgħid fl-Efesin 2 ilma issa aħna li konna l-bot ħafna sirna qrib bid-dem ta' Kristu. Qarribna malla bid-dem ta' Kristu. Ġesu jgħid illi f'din is-saltna tiegħu jeħtieġ li nitlu u kif nitlu? Mhux b'xi ħaġa li nagħmlu aħna. Naħħuha minn raskom. Mhux b'xi ħaġa li nagħmlu aħna. Nitlu bit-twelid mill-ġdid. Ġesu tkellem ma' wieħed mill-esperti tal-liġi ta' żmien Nikodemu. U Nikodemu mar biex bħal speċi faħru illi tant qed tagħmel mirakli kbar bil-fors ġej minn għand Alla. Xi ħaġa ovvja. Xi ħaġa ovvja. Ġesu marlu mill-ewwel f'ras il-għajn. Allu tassew ngħidlek. Jekk wieħed ma jitwilx mill-ġdid, ma jistax jara s-saltna tagħna. Jekk wieħed ma jitwilx mill-ilma u mill-ispirtu, ma jistax jidħol fis-saltna tagħna. Ġesu qed jgħidlu Nikodemu minkejja il-reliġjożità kollha tiegħek, u minkejja t-tjubija esterna kollha tiegħek, u minkejja li inti tant stmat fost il-poplu ludi, għadek barra mis-saltna tagħna. Ma nistgħux nafdaw fina nfusna x'nagħmlu aħna fir-reliġjożità tagħna. Ġesu hawn jaqtalna żżarda bħal speċi. Inħina kull tama minn nfusna u jgħidilna li biex nittu fis-saltna tagħna huwa l-emil tal-Ispirtu Santu waħdu illi idaħħalna jintroduċina fis-saltna tagħna. Nikodemu qallu infatti meta sema dal-diskors kif jista' bniedem jittwielet meta u xieħ jista' jerġa' jidħol f'ġu fommu u jittwielet għat-tieni darba. U Ġesu wieġbu qallu tassew ngħidlek jekk wieħed ma jitwilidx mill-ilma u mill-ispirtu ma jistax jidħol f'saltna tagħna. Il-ħaġa imwielda mill-laħam hi laħam. U l-ħaġa imwielda mill-ispirtu hi spirtu. Qed jaqtalu qalbu minnu nnifsu. Ġesu qed jaqtalna qalbna hawnhekk. Qed jgħid li nisma' hemm bżonn isseħħ xi ħaġa illi int personalment m'intix kapaċi tagħmilha. Il-int dipendenti għal kollox fuq l-Ispiritu Santu biex jagħmilha għan-nom tiegħek. Dak li twilet mill-laħam u laħam. Aħna ta' midimbin kapaċi nagħmlu għatti midimba. Ma dak li twilet mill-Ispiritu u Spiritu. Huwa sabiħ meta Pawlu lil Titu qallu Alla salvana ta' bil-ħaq. Alla salvana. Mhux minħabba l-opri li kollna għamilna fil-ġustizzja. Mhix dik ir-raġuni Alla salvana. Mhux minħabba li għamilna din u dik u morna u għamilna il-ċeremonji jew forsi obdejna fejn qablinna.
mhux skont l-opri tagħna li konna minna fil-ġustizzja, iżda skont il-ħniena tiegħu. Bil-ħasil tar-riġenerazzjoni u t-tiġdid tal-Ispiritu Santu. Għalhekk Pawlu jgħid għalli għamilna ħlejjaq ġodda kif jibda billi jirriġenerana, jagħtina twelid ġdid. Esternament tibqgħu li konna. Kellek innemm xfiċċek tibqa' binnemm xfiċċek. Tajjeb, jekk xarek abjad, tibqa' b'xarek abjad. Minn barra tibqa' l-istess. Però għandna ħidma interna tal-Ispiritu Santu fil-ruħ tagħna illi kienet mejta, mifruda minn Alla, ma trix taf bih, l-Ispiritu Santu iħawwel fir-ruħ tagħna ħajja ġdida. Hemm illi tibda ir-relazzjoni ġdida tagħna mal-Alla. Hemm illi nibdew ingawdu s-salvazzjoni. Għalhekk jekk xi ħadd fi Kristu hu ħolqien ġdid. Ġifieri tkun fi Kristu, tkun imlaqqam fih. Ikollok il-ħajja tiegħu fik. Il-ħwejjeġ qodma mbagħad ikunu għaddew u kollox ikun sar ġdid. Allura, meta aħna Alla skont l-oġba tiegħu u skont ir-rieda sovrana tiegħu iwellidna mill-ġdid, imbagħad iva nibdew nantiċipaw ħwejjeġ sbieħ. Dal qrajna fl-Apokalissi, tajjeb Ġerusalemme il-ġdida, imbagħad nibdew nirrealizzaw illi dik se tkun attwalment l-amara tagħna. Nantiċipaw ħwejjeġ tajba fil-futur bla ma nħarsu lura. Pietru jgħidilna mbierek ukoll Alla, u missier Sidna Ġesu Kristu li skont il-ħniena kbira tiegħu ikkawża li nkunu mwielda mill-ġdid. Mistoqsija sempliċi. Bil-ħila ta' min twilidna mill-ġdid? Bil-ħila t'Alla. U ikkawża li nkunu mwielda mill-ġdid. Meta jiena twelid ħafna snin ilu, ma kelli sej xejn affattu fit-twelid tiegħi. Il-ġenituri tiegħi ma kkonsultawniex. Irrid nitwiet jew le. Twelid bir-rieda tagħhom. U hekk ukoll fit-twelid ġdid. It-twelid ġdid l-Ispiritu Sant ma jikkonsultakx. Trid tal jista' jkun titwelid. Assurditajiet dawn vera. U frattant, xi Kristjani għadhom jirraġunaw hekk. Il-bħal kieku tagħti il-kunsens tiegħek il-Alla. Meta laqgħet jarsaq lejk bil-ħniena tiegħu u int ribellus kontra tiegħu, jekk jitolbok il-kunsens tiegħek x'ħad tgħidlu meta int ribellus kontra tiegħu? Ħadmu raskom daqsxejn. Ħad tgħidlu lek grazzi. Irid nibqa' kontrik. Għalhekk jaħniena. U Alla ħaqqu tifħir u ġieħu glorja minn għandna kif infatti jagħmel Pietru għaliex kawża li nkunu mwielda mill-ġdid għal tama ħajja permezz tal-qawma ta' Ġesu Kristu minn bell-imwiet għal wirt inkorruttibbli u mhux ikkontaminat u ma jitbielx riservat fis-sema għalikom. Iva nistgħu nħarsu l-qudiem wara nkunu ħarisna lura lejn dik il-ġrajja illi Alla wetta għan-nom tagħna u għall-ġid tagħna fuq il-Kalvarju, imbagħad nistgħu nħarsu l-qudiem għal dan il-wirt illi Alla jagħtina bona grazzja tiegħu. Waħda mill-għanjiet li nkantaw hija lejn Sion interqu Sion wis sbejħa. Bl-Ingliż we're marching to Zion. We're marching to Zion. Alla għandu armata, għandu nies illi għandhom destinazzjoni u jafu fejn sejrin. U għandna l-marching orders ukoll. X'inhu ma dal-marching orders? Ġesu jgħidilna kmandament ġdid nagħtikom. Notaw kollox huwa ġdid. Vera? Patt ġdid, ġlud ġodda, kmandament ġdid, ħlejja ġodda, kmandament ġdid nagħtikom. Ta' fuq il-marching order x'inhu dak kmandament ġdid? Li tħobbu li xulxin bħalma ħabbejtkom jien. Intom ukoll għandkom tħobbu l-xulxin, b'dan se jkun jaf kulħadd li intom dixxipli tiegħi jekk għandkom imħabba għal xulxin. Il-Bibja
li qegħdin jaqraw sħabek fuq ix-xogħol huwa int. Il-Vanġelu li qegħdin jisimgħu l-qraba tiegħek huwa int. Bl-imħabba tagħna xulxin nikkonvinċu lin-nies li ta' bilħaq aħna ninsabu mixjin fid-direzzjoni ta' Sion ten fuq. Sion ten fuq. L-ewwel Ġwanni 2 l-Apostoli jgħidilna maħbubin mhix nikbilkom kmandament ġdid, iżda kmandament qadim li kellkom il-bidu, il-kmandament il-qadim huwa l-kelma li smajtu. Frattant qed nikbilkom kmandament ġdid li hu veru fiehu fikom għax id-dalma tinsab għaddejja l-hemm u d-dawl il-veru diġà qiegħed jiddi. Ġon qed jgħid nisma' ninsabu fid-direzzjoni tajba ma jfissirx li wasalna. Id-dlam verament huwa għaddej l-hemm u l-ġdid qiegħed jiddi, id-dawl qiegħed jiddi, però min minna jista' jgħid li l-Alla qed jobdi jew qegħdin nonoraw is-sultan tagħna 100%. Ma nistgħux ngħiduha, mhux vera. U frattant ix-xogħol tajjeb tal-Alla huwa mibdi fina. Huwa mibdi fina. Min iħobb il-ħuħ jagħmar fid-dawl u m'hemm ebda kawża ta' offiża fih. Imbagħad ukoll irridu nikkonsidraw li b'dan il-kmandament ġdid, tal-kmandament ġdid u ċoe li aħna narfu l-importanza li aħna nixbħu lill-mgħallem tagħna. Imxu mela fl-imħabba bħalma Alla wkoll ħabkom u bħalma Kristu wkoll ħabkom, skużani, bħalma Kristu wkoll ħabkom u tagħlu nnifsu bħala offerta brija ħelwa lil Alla. Meta aħna nimxu fl-imħabba nkunu l-aktar distintivi minn nies ta' barra. Nies ta' barra huma dilettanti tar-reliġjożità. Huma tajbin fejn jaqblilhom. Aħna rridu nħobbu, rridu nkunu kapaċi ninvestu ħinna, il-kumdità tagħna, it-talenti tagħna, il-ħiliet tagħna, is-servizzi tagħna f'ħadd ieħor. Għaliex? Għaliex? Għax hekk għamel Kristu għalina. U li kellu n-natura tal-Alla ħafu s-sura ta' il-sir. Għanħobbu ngħidu għaddej il-sir. Tjassar għar-rieda tal-Alla biex jillibera lilna. Għalhekk se nuru li aħna ta' bilħaq separati għal Alla, li aħna ta' bilħaq ninsabu fis-saltna tiegħu, is-saltna tal-Alla ma tidirx. Kif nagħmluha viżibbli, kif nagħmluha tidher? Bl-imġiba tagħna. Bl-imġiba tagħna nuru illi fuqna hemm sultan. Mhux bis-sultan, huwa s-sultan ta' Slaten. Mhuwa sultan li jsaltan fuqna l-ġid tagħna. Dik li jidkom tifhmu, għall-ġid tagħna. Il-bniedem mitluf jidirlu li jikkapaċi jagħmel li jrid, x'in irid, li fettillu, ħadd ma jindaħallu, anzi huwa gburi li kapaċi jagħmel li jrid. Hemmhekk juri kemm huwa ta' bilħaq imjassar għad-dub. Aħna narfu li mingħajr is-sultan il-ħajja tagħna ma tiswa xejn. Dak is-sultan li daħħalna f'saltnatu qed jagħmilna wkoll ubbidjenti. L-istess grazzja tal-Alla illi salvatna, tħarriġna, titrenjana biex ngħixu ħajja ġusta quddiem Alla. Romani 6 vers 4. Pawli jgħid meta konna mitfunin miegħu permezz tal-magħmudija fil-mewt, għax il-magħmudija timmarka l-bidu tal-mixja Kristjana tal-Alla, tajjeb? Sabiex, bħalma Kristu kien irxuxtat mill-imwiet permezz tal-glorja tal-Missier, hekk ukoll aħna nimxu fit-tiġdid tal-ħajja. Għal darb'oħra, tiġdid, għandna xi ħaġa ġdida, stil ta' ħajja ġdid, li jiżgarra mal-istil ta' ħajja ta' barra. Romani 12, Pawlu jgħidilna biex ma nkunux ikkonformati ma' d-dinja, ma naħsbuwix kif jaħsbuha n-nies ta' barra. Imma aktarx nkunu trasformati bit-tiġdid ta' moħħkom għal darb'oħra, tiġdid, xi ħaġa ġdida. Alla jrid li moħħok jaġnu mill-ġdid. Jaġnu mill-ġdid bil-verità tiegħu. Aktar ma siru nafu l-Iskrittura mqazza,
li hija l-kelma li tissantifikana li tqaddisna aktar li nsiru nixbħu lil Ġesu Kristu. Efesin 4 għandkom tkunu imġedda fl-ispirtu ta' moħħkom. Il-mentalità tagħna trid tiġġedded, tilbsu l-bniedem il-ġdid li skont ix-xbija tal-Alla maħluq fil-ġustizzja u l-qudusija vera. Kollox ġdid, kollox ġdid. Il-bniedem il-ġdid. Kemm huwa espressiv, kemm qed turih dan il-bniedem il-ġdid li Alla ħoloq fik. Għal darba fir-Romani 7, Pawlu jgħid li issa konna maħlulin mill-liġi, ma għadniex nirraġunaw illi biex insalvaw irridu nobdu l-liġi. Imma llum nirraġunaw illi nobdu l-liġi għax aħna salvati. Okay? Hija xi ħaġa totalment differenti, totalment differenti. Aħna maħlulin mill-liġi billi mitna għal dak li fija konna miżmumin ikkaptivati biex hekk aħna naqdu lil Alla fit-tiġdid tal-Ispirtu u mhux fil-qedem tal-ittra. Fit-tiġdid tal-Ispirtu Santu. Kif insir kapaċi illi nonorah il-Ġesu? Illi nobdih bit-tiġdid tal-Ispirtu Santu. Mhux bil-ħila tiegħi, bit-tiġdid tiegħu. Għalhekk il-tama li għandna qudiema hija tama soda. Hija tama stabbli. Hija tama li ma tiddiżappuntanix, tama li tiddi u żommna sħaħ il għaliex l-ankra li tqabbadna ma' Kristu, il-prekursur tagħna. Meta jgħidu prekursur huwa dak li mar qabilna qiegħed fuq l-eminja tal-Alla u l-pjan tal-Alla huwa li nies kollha ikunu wkoll fejn jinsab Ġesu Kristu. Għalhekk Ġesu qal intom tgħixu għaliex jiena ngħix. Il-ħajja tagħna dipendenti fuq. Iva, qed inħarsu l-qudiem mexjin lejn Sijon nimmarċjaw fil-mixja tagħna inħobbu lil xulxin. Il għaliex nafu li għad jasal dak l-jum fejn inkantaw kanzunetta ġdida. Kollox ġdida, kollox ġdid. Kollox ġdid. Aħna kultant nirraġunaw xtajt karozza ta' ferħa ġdida f'Jamanta. U sena wara. Għandha girfa. Xtajt dar, kuntent bija, u dak id-dar mbagħad issir. Kollox jiqdiem. Kollox jiqdiem. Ma dak li jagħtina Ġesu Kristu huwa dejjem ġdid. Pat ġdid, hawnhekk kanzunetta ġdida. Revelazzjoni 5. Kantaw kanzunetta ġdida billi qalu denju int biex tieħu l-iskroll u tiftaħ is-siġilli tiegħu. Għaliex inti qtilt u b'demmek xtrajt għal Alla persuni minn kull tribù u l-sien u poplu u ġens. U għamilthom saltna u saċerdoti għal Alla tagħna u għad isaltnu fuq l-art. Ara ma taħsbux li Ġesu kien qed jgħid kliem fiera meta qal imberkin il-ġwejdin għax għat jirtu l-art. In-nies mitlu fa' kif jirraġunaw. Rrit id-drittijiet tiegħi u mhux hekk tgħid. Mhux ħanħallilu lix-xaf il-komma rrid impattielu. U Ġesu jgħid imberkin il-ġwejdin. Il-mansweti. Għax għat jirtu l-art. Per-raġun ikantaw dil-kanzunetta ġdida. Kanzunetta ġdida effukata fuq ir-raġuni għala jinsabu fil-glorja dawn dal-erwieħ il għaliex b'demmek xtrajtna għal Alla. Aħna nafdaw f'Messija li huwa profeta, assis u sultan. 3 rwoli minsuġin flimkien. Okay? Din hija t-tama tagħna. Tama imsejsa il-għax kapaċi ħarsu lura x'ġara fuq il-Kalvarju seħħet it-pattija. Alla ħabbibna miegħu nnifsu. U allura nistgħu nħarsu quddiem. Nistgħu nħarsu quddiem Pietru jgħid skont il-weda tiegħu. Qegħdin nistennew smewwi ġodda u art ġdida li fihom tagħmmar il-ġustizzja. Xi darba se jiġu dawn. Rajnija fl-Apokalissi, ara jien nagħmel kollox ġdid. Kollox ġdid.
Bħalissa vera għaddejjin minn dinja li hija qadima, antikwata, imtaqla bid-dnub, bl-inġustizzji, vera, n-nies b'invidja u għejra u arroganza u gburija kontra Alla, kontra l-proxmu tagħhom. Hija dinja ta' niket. Ma Ġwanni jgħid il-ħwejjeġ tal-passat ħadd jasal jum ikunu għaddew. U kien hemm smaw ġodda u art ġdida. Min jeleb qatt nagħmlu kolonna fit-tempju tal-Alla tiegħi jgħid Ġesu. U mhux se joħroġ barra minnu iżjed u se nikteb fuq ismu, fuq isem, u nikteb fuqu isem Alla tiegħi. U isem il-belt tal-Alla tiegħi, Ġerusalem il-ġdida. Li nieżla mis-sema mingħand Alla u nikteb ukoll fuqu l-isem il-ġdid tiegħi. Ma kollox ġdid iva. Joġobni li kollox ġdid. L-isem il-ġdid tiegħi, il-ġdid ta' Kristu għad tkun fuqi. L-isem ta' Ġerusalem il-ġdid għad tkun fuqi. Isem Alla tiegħu għad tkun fuqi. U ġifieri Ġesu qed jurini illi niesu jappartinu għalih għall-eternità. Għall-eternità. X'qegħdin ngħidu? Qegħdin ngħidu li x-xirka u l-ħbiberija tagħna Malla tħallna fihom minħabba Ġesu Kristu, mertu tiegħu. Tajjeb? Jiena ġejt mhux biex nkun moqdi, ma biex naqdi biex nagħti ħajti bħala riskatt, bħala fidwa, bħala ħlas biex l-sir tad-dnub ma jibqax il-sir tad-dnub. Ma jkun illiberat. U din ix-xirka għad tkun ipperfezzjonata. Bħalissa aħna work in progress. Allora mhuwiex fair illi se kwint nitkellem man-nies jgħiduli, mela xi ħadd perfett. Hija Alla qed jipperfezzjona n-niesu. Qed tifhem? Jiena ma dik waqt jinbena x'imkien u jkun beda tira mill-pedament u għadem ħafna terrapin u ġebel lawlin u hekk, ma nistax nikkritika dak il-bini u ngħid, għaliex? Inti għati ċans, għadu mhux lest. Għas-saqaf għad nem, xejn. Għadu mhux armat ġewwa. Aħna work in progress. Work in progress. Però għad jasal jum, narġa' ngħid illi x-xirka li diġà qed ingawdu ma' Alla permezz tal-Medjatur tagħna Ġesu Kristu għad tkun ipperfezzjonata. U naħseb jiena hawnhekk għandu jkun il-fokus tagħna. Jekk irridu li minn ġurnata l-oħra ngħixu ħienja jridu nżommu tal-prospett qudiemna. Ġesu meta waqqaf l-ikla illi se niċċelebraw minn hawn ftit ieħor. Lid-dixxipli qudiemu dak il-ħin qalilhom imma ngħidilkom illi minn issa l-qudiem mhux se nixrob minn dal-frott tad-dilja. Sa dak il-jum meta nixorbu ġdid magħkom fis-salta ta' missieri. Meta nixorbu ġdid. Ma nafx tfisser eżatt din. Imma x-xirka li bħalissa il-komunjoni li aħna ngawdu Malla. Meta ninaqdu kumpanija waħda, ma' mejda waħda, ma' sit wieħed. U nixorbu l-inbit ġdid tiegħu fis-salta ta' missieri. Ma kif nistgħu nissapportu? Imma ħajkollna nissapportu. Pawlu jgħidilna aħna salvati bit-tama. Imma tama li tidher mhijiex tama. Għax min jittama xi ħaġa li ġaqt jara? Ma stax ngħid nittama li Andre nkun nistanka qiegħed quddiemek, għandek mhix tama. Qed tifhem? Imma nittama illi nerġa' nara l-missieri li llum hu mejjed. Dik hija tama tajba. Vera? Għax naf missieri bħali kien mifdi minn Ġesu Kristu. Kapaċi bis-sinċerità allura tgħid jiena qed inkun hemm. Ġesu qed isemmi dan il-bankett jixrob inbit ġdid magħkom fis-salta ta' missieri, tkun hemm.
Jekk ma tafx jew dubjus, għaliex indubjus? Għaliex tiddubita il-weda ċerta talla? Meta jgħid li dawk kollha li huma bilanċ ħajġu għandi u jixorbu. Nagħtih mill-ilma tal-ħajja b'xejn. Ma qed jitlob xejn minn għandek. Sempliċement li tirċievi l-għotja tiegħu gratis. Imbagħad inkun nistgħu ngħidu li iva se nirtu kollox. Kull wieħed waħda minnkom kapaċi ngħidu li jien personalment se nired kollox għax Ġesu hekk qiegħed iwiedni minn jirbaħ jew mijieleb, jired kollox u jiena nkun Alla tiegħu u jkun ibni jew binti. Kapaċi ngħidu f'min qegħdin nafdaw. Din l-kwistjoni kollha f'min qegħdin nafdaw. F'min? Fik innifsek? F'Ġesu Kristu? F'ħwejjeġ jew nies oħra? Il-problema tagħna bħala Kristjani hija li forsi ngħidu verbalment jiena qed nafda fi Kristu. Imma jkun fadal wara ċertu raġunament qed nafda fiha nnifsi wkoll. Dak huwa żball kbir. Idu nafdaw biss Ġesu Kristu. Għalhekk insejħu l-Salvatur. Għalhekk insejħu l-Salvatur. Għax huwa hu li salvana. Nitrallu tajt li hu kapaċi salva għal kollox il dawk li bih jersqu lejn Alla. Dini l-istedina talla lilna l-koll. Tajjeb, u rridu nibdew allura billi nilqgħu lil Ġesu ta' Nazaret bħala l-profeta mibgħut minn Alla, bħala l-qassis illi wassalna għand Alla, bħala s-sultan illi preżentament u għall-eternità se jirrenja fuqna. Berkin dawk illi attwalment għandhom il-Ġesu. Għandek il-Ġesu għandek kollox, m'għandek il-Ġesu m'għandek xejn. Amen.